Kif nhar is-Sibt li ġej il-Kunsilliera Nazzjonalisti ser ikunu qegħdin jivvutaw sabiex jaħtru suċċessur ġdid sabiex imexxi l-Partit Nazzjonalista wara r-riżenja ta' Lorenz Gonzi, il-kampanja interna fih dan il-partit jidher li qed tkompli tiqliel ma' kull ġurnata li tgħaddi. Huwa fatt magħruf fost il-Kunsilliera Nazzjonalisti li għalkemm huma 4 l-kandidati li ser jikkontestaw din l-elezzjoni huma biss Mario De Marco u Simon Busuttil li fl-aħħar mill-aħħar għandhom ċans li jiġu eletti għal din l-ogħla kariga fih dan il-Partit Nazzjonalista. Għalkemm il-magna tal-Partit Nazzjonalista qed timbotta b'saħħa kbira lil Simon Busuttil li qed pinġih bħala l-persuna li ma abbandunax lill-Partit Nazzjonalista fl-aktar żminijiet diffiċli, jidher li xorta waħda Mario De Marco qed jikseb appoġġ konsiderevoli fost il-Kunsilliera Nazzjonalisti. Jidher li l-grupp ta' strateġisti li qed jimbotta l quddiem lil De Marco bħala mexxej tal-Partit Nazzjonalista huwa kkoordinat direttament minn nies li jaħdmu direttament fl-uffiċċju tal-Ewroparlamentari David Casa, fosthom l-assistent personali tiegħu Christian Micallef. Dan il-grupp ta' Casa li qatt mara bl-enti tajba lil Busuttil qed jipprova jagħmel pressjoni kbira fuq De Marco sabiex ma jkomplix juża l-attitudni rikonċiljattiva ma' nies li abbandunaw lill-Partit Nazzjonalista. Dan hekk kif saħħu li dan it-tip ta' attitudni ma tantx tinżel tajjeb mal-Kunsilliera Nazzjonalisti. Jidher li din il-pressjoni bdiet tħalli l-effett tagħha fuq De Marco li f'intervista mal-ġurnal The Sunday Times qal li kemm Franco De Bono kif ukoll Jeffrey Pulicino Orlando qabżu l-linja li issa ma jistgħux jerġgħu imorru lura minnha u għalhekk mhux ser ikun qed javviċinahom sabiex iressaqhom lura lejn il-Partit Nazzjonalista. Dan huwa l-istess tip ta' lingwaġġ li juża f'intervista separata mal-istess ġurnal il-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil li qal li l-Partit Nazzjonalista għandu jalaq kull kapitlu ma' dawn iż-żewġ ex-deputati nazzjonalisti. Busuttil però mar pass oltre minn hekk u saħansitra ddeskriva lil Franco De Bono u Jeffrey Pulicino Orlando bħala attivisti tal-Partit Laburista. Dan kollu jkompli jikkonferma kemm l-attitudni diviżiva ser tkompli tirrenja fih dan il-Partit Nazzjonalista, attitudni li l-poplu Malti wawċi diġà rriġett tagħha fl-elezzjoni tad-9 ta' Marzu li għadda.